In-nies ta' madwar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech huma diżappuntati ferm bil-mod kif żviluppaw l-affarijiet fl-attivitajiet tal-indipendenza u l-attendenzi fihom. Fl-aħħar jiem Bernard Grech ġie konvint li biex ikollu folla bħalma kien ikollu Lorenz Gonzi u sa ċertu punt anke Simon Busuttil kellu jsejjaħ lil Roberta Metsola biex titkellem fil-mass meeting. U Grech dan iċ-ċans ħadu iżda lanqas laħaq ħabbara li ma bedix jiġi umiljat. In-nies li jaħdmu għal Metsola, inkluż bir-riżorsi li għandha fir-Walt li tokkupa, għamlu sforz kbir biex jixbdu n-nies għad-diskors tagħha, saħansitra membri ewlenin tal-Kumitat Sezzjonali u anke ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista bdew ixerdu ritratt tagħha waħedha u mhux tal-kap bilan li n-nies titħajjar tattendi. Iżda fl-istamperija jgħidu li l-kap issanduna li dan kien kollu għal xejn għax fil-waqt li fi Pjazza Tritoni mċekna ma kellux il-folla li xtaq, in-nies fil-partit ħadmuh biex hu jieħu tieni preċedenza wara l-membru parlamentari Ewropew tal-partit tiegħu. Dawn qed isostnu li l-uniku riżultat kien li jiġi umiljat b'nies fil-folla li tqabdu jxejru qudiemu ritratti ta' Roberta Metsola inkluż waqt li kienet jitkellemu. Aktar minn hekk dawk li konvinċew ikunu li jħabbar mat-Times of Malta li kienet se titkellem Metsola daqs li kieku kien sar is-segretarju organizzattiv tal-partit indunaw bl-isforz li sar biex anke fir-rapportaġġ tal-meeting il-kap jingħata t-tieni preċedenza. Dawn il-manuvri żiedu mhux naqsu l-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista wara l-festi tal-indipendenza. Arqan xraba wara d-diskors tiegħu Bernard Grech daħal lura minn fuq il-palk imċekken iżjed milli daħal. Mhux tant għax Metsola għamlet id-differenza li fil-partit ħasbu li kienet se tagħmel, iżda għax intebaħ li ta' madwaru ħadmuh mill-bidu sal-aħħar. Dan wassal biex fl-aħħar sigħat in-nies tiegħu bdew jibgħatu messaġġi interni li min jaħseb li l-problema u bissu issa għandu jibda jifhem li dan mhux il-każ. Dan qed jgħidu li dawk li pretendew ħafna fil-Partit Nazzjonalista fil-fatt ma seħħx. U f'dan kollu hemm jorku jdejhom min-nies tgħidrin delija konxi sew minn xi xaddew lil kap tagħhom mal-mument li ħal-kariga u kif biex kisru lilu spiċċaw kisru partit. Illum il-koll jgħidu li Bernard Grech qed jinqela f'żejtu.